Putin Ukers kiseb il-permessi neċessarji sabiex jibni solar ieħor fuq il-binja li kien xtara fiċ-ċentru f'Londra. Iżda dan il-pass ifisser li Putin jeħtieġ ħafna iktar fondi sabiex ilestu dan il-proġett u bekk jipprovdu dar il-bot mid-dar għal dawk l-aktar fil-bżonn. Ġewwa ċ-ċentru ta' Londra għadu kif ħarġilna permess għal solar ieħor. Inħeġġiġkom tkunu ġenerużi ma' Putinu għaliex fil-ġimgħa l-kbira li ġejja ħankunu qed niġbru l-fondi sabiex inkunu nistgħu nibnu dan is-solar. Putin qed iħeġġeġ biex wieħed jgħin billi jisponsorja maqar kamra waħda u bekk tħalli ismek, isem il-grupp tiegħek, isem ta' xi ħadd tażiż jew il-logo tal-kumpanija fuq plakka f'wieħed mill-appartamenti l-ġodda. Bosta donaturi ġenerużi diġà kellhom il-plakkek tagħhom imqiegħda fl-appartamenti. L-organizzazzjoni spjegat li kċina waħda tiġi tiswa 10,000 euro, kamra tas-sodda tiswa 5,000 euro u kamra tal-banju tiswa 2,500 euro. Intant propju fil-ġimgħa l-kbira se ssir il-maraton annwali fuq l-istazzjonijiet kollha tat-televiżjoni, inkluż Net Television, li se tkun qed tixxandar b'mod dirett bejn id-9 ta' filgħodu u 3 ta' wara nofsinhar u bejn id-9 ta' filgħaxija u nofs il-lejl.